ċaħda assoluta u kategorika minn Adrian Delija wara li l-ex Chief of Staff ta' Muscat, Keith Schembri, irrepeta allegazzjonijiet fil-qorti li ilhom żmien isiru u li diġà kienu ġew miċħuda. F'istqarrija l-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li Keith Schembri u n-nies ta' madwar huma implikati fl-istess assassinju u għalhekk qiegħed jirrikorri għal gideb sfaċċat anki waqt li jkun qed jixed taħt ġurament. Adrian Delija insista li dan huwa attentat sfaċċat biex jipprova jwaqfu milli jaqdi d-dmirijiet tiegħu biex jassigura li kull min uża l-pożizzjoni uffiċjali tiegħu anki fl-ogħla kurituri tal-poter jitressaq quddiem iqrati tal-ġustizzja biex iwieġeb għal emilu. Min-naħa tiegħu Adrian Delija qal li qed jirriserva wkoll id-drittijiet kollha li tagħtih il-liġi. Intant anke Pier Portelli, l-ex-chairman eżekuttiv tal-Midja tal-Partit Nazzjonalista, ċaħad kategorikament dak li xehed Keith Schembri fil-kompilazzjoni tal-evidenza kontra Jorgen Fenech. Keith Schembri kien qed jitkellem dwar kif, skont dak li kien jgħidlu Fenech, politiċi kienu jmorru spiss jiklu għandu. Schembri qal li Fenech kien qallu li Adrian Delija kien jibgħat lil Pier Portelli biex jiġbor 20,000 euro kull xahar. F'post fuq Facebook, Pier Portelli qal li l-ġimgħa li għaddiet ħaq affidavit biex jippreżentah lill-Pulizija jekk jitolbuh jagħmel din id-dikjarazzjoni. Anke Adrian Delija fakkar li diġà għamel affidavit konfermat bil-ġurament tiegħu fil-qorti rigward l-istess allegazzjonijiet.